Preview. Preview. Buonasera. Orrajt aħna kif aħna jew? Gburi ngħid li t-tim tiegħi ir-Roma li fl-Italja jagħmlu minn kollox biex lilna ma jrebħuniex. Li issa anke l-UEFA ma tridniex nirbħu. Ġejna tajna risposta. Morru għaqlu l-fish and chips, morru għamlu l-pizza. Ma nafx jekk hawn min ra l-logħba jew min le. Biss erġajna assistejna għal arbitraġġ skandalus. Jew x'għamilnielkom ir-Rumani aħna. Sema jekk għandu joħodha xaħat kontrina, Ġesu joħodha kontrina, għax ir-Rumani salbu l-Ġesu, naħseb tal-Lazio kienu mhux aħna. Skużawni, ma rridx naqaf dawn l-affarijiet ta' imma il-lejla assistejna għall-arbitraġġ vergonjoso, skandalus u juri l-impotenza tal-Federazzjoni Taljana fil-UEFA. Jew is-sabeħa l-oħra. Dawk li jidħlu kull darba għal ta' widni akbar u jerbħuha, dawk li għandhom ir-rekord assolut ta' telf fiċ-Champions League fil-finals. Iva l-Juventus qed ngħid. God bless. Sabulhom post il-FIFA. Ir-Roma għal dawn l-aħħar snin konsekuttivi, all right, avvanzajna sissa sal-quarter finals. U taf kif ta' avvanzajna bit-Champions League inkluża. U tgħid taħt l-istess coach nifhem ma taħt tliet coaches differenti. Kulħadd jiftakar il-famuża Liverpool-Roma imma l-UEFA. All right. Ma rridux li Roma ma' Real Madrid final, ridu lil Liverpool. Arbitrat skandalus ta' vera kien dak. Mbagħad żgiċċajnija. Dħalna Conference League, ewwel darba li dħalna fih. Il-kuġini tal-Lazio huma jgħidu li kuġini tagħna x'jiena li għadhom ma jeżistux. Jiġu jgħidulek tazza tal-qamel ħadniha. Okay, ħadna tazza tal-qamel. Wara ma nitilgħu final. All right. Bħalma kien hemm timijiet Taljani oħra. Biss konna l-uniku tim li l-final ser u winna mhux tifniha għaliex tajbin fl-Italja biss. U di li kbar imma li hemm fl-Italja. Mela Alla jbierek aħna fl-Italja nistrixxaw isna s-srieb. Ġibna Alla tal-coaches, Alla l-rebaħ it-titli, u mbagħad magħna li ma kienx fekrun biex ma jidlux titlu ieħor. All right. Jiġi Milan u taqbdu l-ħosba. Jiġi biex immorru Milan u taqbdu d-diarea. Jiġi biex immorru Milan. Bħalissa jien, onestament ħanejdilkom, għaddej u neħaj bit-tim tiegħi. Għalfej, żmaskerajna bniedem li magħna kien hemm sempliċiment tal-flus. Xi ħobbru ma' Mourinho. Għalhekk li kellna ntuħ ma ħadhomx xi ħobb, iħobb mal-but. U l-Italja jħobb l-Inter. Ma jafej xejn ħażin. U dnub li l-biraħ ma jtulux ta' għax il-biraħ forsi kienu jgħaddu l-Inter. U kien hemm l-biraħ x'kienu jiskurjaw l-Atletico. U bir-rispett kollu l-Inter il-biraħ ma jammettux li qed jaraw kbir. L-Italja dejjem qed tajjin li l-Italja
bħalhom m'hemmx. Naqbel. Jgħinuhom iva, imma ma jgħinuhomx daqshekk li għax għandhom edge, imma għax huma tim tajjeb. Għall-Italja tajbin. Imma kulħadd jafx livellu huwa l-kampjonat Taljan, ħanħattu mal-kampjonat Ingliż, ħanħallat il-kampjonat Taljan ma' dak Spanjol, jew saħansitra Ġermaniż. Jiena li bir-rispett kollu, il-kampjonat Taljan sfortunatament. Imma dan kollu ġara minħabba l-Juventus, minħabba l-kummidi li għamlu. Illum jiena lija kellek tgħidli tirrejtihom A, B, C, D, E, F, G. Italjani mistħajlu kampjonat ta' dita. U bekk daw tal-Brighton il-lejla ħasbu daw it-tajbin għal-fish and chips, il-hamburgers u l-pizza ħasbu li ħeġru bina daw. X'ħasbu? U għamlu minn kollox biex jitelfu, nemma l-erba bxej li tajnilhom mhux il-pajpijiet tajnilhom. U ma naħseb forsi drajtuni, u laqas nħalli l-euforija tal-lejla noqgħod nitkessaħ għax imbagħad noqgħod jibbatuli xi messaġġ u noqgħod nikbi bħal vavu. Jien nitkellem id-dritt. Jien biex dis-sena, all right, wasalt f'estremità. Ara, għandi 46 sena, all right, nidher ta' 60 ġie nirraġuna ta' 18. Imma kemm ili nara l-futbol jiena u nsegwi r-Roma sa minn kont żgħir għal dawn l-aħħar 35-36 sena kont narhom qabel imma ma kontx nifhem u laqqas kont nisem, jiġifieri imma turajt nara l-logħb. Qatt ma xtaqt jew għalija kienet taqa' d-dinja meta r-Roma kienu jitilfu derbi. Dis-sena tant kont imdejjaq bit-tmexxija tal-coach li jemnuni sal-mara stess għatlat li nġaralek. Fraħta xir-Roma tilfu derbi. Imma dweq li kollu nirringrazzja l-ħanen Alla xi żejt dejjem jitlaq fuq l-ilma. Alla qed ipattiju b'sodisfazzjon. U jekk hemm coach wara Ranieri li xtaqtu ħafna jerbaħ mar-Roma għaliex demmu hemm huwa da De Rossi. Fil-bidu mhux saddaq ngħidilkom kemm kont entużjażmat meta ġie Mourinho. U x'inhu? Rebaħ. Biss illum spiċċa, skada. Bħal ma jgħidulek sewwa, bħal ma jgħidulek min ma jbiddilx iqammel. Sewwa, jiġifieri x'ġara? Dak il-lob ta' Mourinho sewwa bid-dovut rispett. Sewwa m'għadux tajjeb. Jew m'għadux tajjeb għar-Roma. M'għadux tajjeb mhux għar-Roma biss għal kwalunkwe tim. Jiġifieri il-biċċa tax-xogħol hija di. Issa. Mela, ħanibda nirrispondi d-domandi tal-kollega ħabib tiegħi Mark Kembri. Mela, dakar li użajt li l-Federazzjoni Italjana impotenti fuq l-inveru mottiv keċċejna, ejda. Mela, fuq xiex keċċejna aħna. Mhux għax qażistu l-anġdintom il-Juventus bil-korruzzjoni fuq xiex titkeċċa. Fuq xiex? Fuq l-Inter? Min? Nitkellem. Min għamlu l-santismu pjaċir, jew tkellmu s-sewwa, jew ma tgħidu xejn. Jien kif ma ddejjaqx niġi hawn. Sa xahar ilu u fuqhom u nattakka t-tim tiegħi stess għax kienu inkompetenti li fil-fatt ma rriżultax li kienet inkompetenza, kienet tmexxija ħażina. Mela di mhux pastażata il-coach li suppost qed jagħti eżempju di bħal meta niġi hawn ngħidlek tidajx. U mbagħad niġi hawnhekk noqgħod nirrakkuntalkom l-infaqani dew nkisser u nagħmel l-istorbju. Tiddu dam tek. Il-Juventus, bir-rispett kollu, ġabu saħta fuq il-futbol Taljan. Jaqgħodix jiġifieri kulħadd moħħu biex jibni l-grounds. All right. Tal-Juventus għandhom ground u tar-Roma le. Għala x'inhi di? U daqqa jibbatuna l-Golgota u daqqa jibbatuna s-Sinedrium. X'inhi di l-Italja? Wisq tutelati. U imma l-isbaħ meta tibda tisma' tara tal-Juventus jeru tal-Inter għax jgħinuhom. Marija madna.
Immaġinaw sewwa, immaġinaw daw when the pot calls the kettle black. U ejja. Ej, biex nitkellmu sew, l-Inter mhux xi verġni u martrita. Ġifieri imma biex tal-Juventus taslu tattakkaw l-Inter fuq dawn l-affarijiet. Jew iż-żejt fil-wiċċ spiċċa, jew skada jew ma nafx. Mela, ħajkomplu naraw Mark Cambry. Issa, dak tlifna b'offside ta' medu repożitor penalti meta tkeċċa lil Buffon. U supponna post il-FIFA jekk it-tapparsi Champions League prima jkunu kapaċi jgħaddu. Ħadd ma jdaħħal il-Juve bum wild card. Nippreferi ma nitkellimx. Onestament, jien li interessani jien anke jkun hawn it-tifel jkun qed jara il-logħba. Jkun hemm pereżempju l-Liverpool mal-Wigan. U jkun hemm il-United mal-Everton. Joqgħod jifraħ għax jitilfu l-United. Qedlu bis-serje ta' ibni. Qedlu tiġa tilab mentalità tal-Araboċ. Ifraħ bit-tim tiegħek. Jew il-bieraħ tara l-Facebook kienu 4 tal-Milan u 4 tal-Juventus konti li ma narhom xejn. Mal-penalti tal-Lautaro ħarġu. Tiftakruh ta' Fantozzi meta kien wired kien hemm dak il-film. U mbagħad beda jifraħda u f'daqqa waħda għax wired mbagħad daqqa waħda ma jkistu qajjim Luzziju. U minn flok villa pala tal-bajtarha, hekk kontu jiskom. Aw 4 taqtaw biex tinkun mara. Ifirħu btaqhom skomboloħ. Jiena il-bieraħ mhux għax Antonello d-direttur tagħna ta' ħassejt il-bieraħ, ħanidikom għalfejn ħassejt. Għax li bnejna aħna Roma għalhekk id-dispjaċin jien setgħu il-bieraħ mal-Atletico Madrid klabu l-Pro Vercelli, il-Pro Patria, il-Milan, il-Lazio. Għax finalment b'rebħa tal-Inter il-bieraħ kien ħeżdiet il-koefficient tal-UEFA. Li dak ifisser il-5 post għal-klab Taljan. Jiġifieri nimmaturaw ftit isna kultant isna erbaboloħ u noqogħdu nitkellmu. U noqogħdu moħħna għax dak noqogħdu nifirħu għax dak tilefu hekk. Jien għalija bir-rispett kollu. Dawk li jżommu mat-Taljani bħali joqogħdu jifirħu għax tilfu l-Inter, għalija bir-rispett kollu ħanejdilkom mentalità tat-tiġiġ. Bintilef il-bieraħ mhux l-Inter imma il-futbol Taljan kollu. Kif rebaħ illum il-futbol Taljan kollu permezz ta' impreża oħra tar-Roma, orajt, logħba li dawn minn għalihom il-Brighton għax il-Brighton issa jien nitkellem sejt. Kien għal deżerb jekk kellu jitlaq De Rossi dejjem. Dejjem jekk jitlaq De Rossi. Jekk tgħid li jaqbad għażel coach, ngħidlek De Zerbi. Naħseb tiddunaw għax xbajt ngħidu dad-diskors għax rikorrenti waqt l-interventi tiegħi. Jien għalija il-Brighton raw kbir magħna ġew tajnihom 4 u tidwira tajnikom fish and chips, burger, pizza u ġelat. Tini ċan, Sur Antonello, s-sanal għaxin irritjien, fu paċenzja. Ħalli zvoga, għax palissa d-direttur qed jagħmel li hekk, isna qed indawru l-kendi flus. Oqgħod hemm ħabib, tini ċans. Mela, il-kwistjoni għadi jiena li irrid ngħid u nibqa' ngħid għar-Roma hemm xi ħaġa, mhux l-Italja biss u anke fl-Ewropa. Minix dak it-tip ta' bniedem li qgħod nibki. Illum yellow cards inventati kontrina. Il-gowl ta' żmun minn dawn li qed tibgħatu l-kummenti. Hawn xi ħadd jitkellem fuq il-gowl ta' żmun, gowl regolarissimu mħassar għal xejn. Għala, da kollu. Mela qed imbeżżaw in-nies vera. Ejwa, jien nemmint, u mhux se niddeha ngħidha, kif ġie Mourinho ħsibt u ġejt imqaraq ftit, u speċjalment wara kampanja kwisli, għax di sabiħ, mbagħad daw tal-Inter niggustom kultant għand deħli tiegħi tal-Inter. Mela wara tnejjek bihom Lukaku u għamlu sajfi kbuħ wara ftit. Dok ifolli chances. Ma naħseb rajtuhom infalla chances il-bieraħ. Kemm idejquni nies, jien bħali nħaddiem normali sewwa. Ferrari.
Ovvja li toġobni Ferrari. Naffordja? Le, qatt nista' naffordja lanqas. Imma l-fatt li ma naffordjaħiex jien ngħid li l-Ferrari karozza tal-qamel, il-Ferrari karozza kera, le. Ma dik hawn ċerta mentalità tal-qaraboċċ u tal-qarabali. U din dejja nitkellem jien fuq futbol għalien nitkellmu minn tridu. Fuq futbol ma niddejjax nitkellem fuq futbol għax il-futbol sabiħ. Il-futbol huwa espressjoni artistika. U jiena bekk kont irrabjat inħabba Mourinho. U meta kont nitkellem, iż-żmien tani parir. L-istess nies li għajjar zombi, l-istess nies li ħafna paroli, u hemm żbalja Mourinho. L-ikbar żball qatt tagħmel il-bniedem jibda biħalla fir-rakkont tal-Bibja fejn huwa id-dnub tas-supervja. Inti jekk int super fid-dinja qatt mhux se tasal, mhux tal tkisser inti ħalli tkisser l-oħrajn. U dik li kellu Mourinho qatt ma mettartija. Da allura da De Rossi x'ħan għamlu ħanloħqoh flok Carlo Acutis jew San George Preka għax dalla jbierek ċumbum f'daqqa waħda l-infermerija tbatlet. Plus, jew wieħed minn dawk li konni kritika lil Pellegrini, imma f'daqqa waħda Pellegrini sar stilla u nibla kliemi. Dik għandha tkun l-irġulija meta titkellem fuq il-futbol. U l-lejl erġajna tajna prof oħra ta' maturità Roma, għal min jaf jara l-futbol. Illum mhux kellna away, ultra away konna bir-referi b'kollox. Min ralaw il-ħaf, pastazata, vergonja. All right. Għalija dak kien daqs Taylor ħażin, daqs dak li ser unna t-tazzabiħ. Jien ma nafx nikpita. Ara bħal bira, pereżempju tal-Inter, kien hemm min beda jikpi. Xi tidhom tikbu jekk inżagg il-biraħ mar għamel paprata manja. Mela plejer bħal De Marco qatt tista' taqalgħu. Bir-rispett kollu jien inżagg ma ġobniex bħala coach. U t-tim li għandu l-Inter jista' jmur id-direttur tagħna. Jew xi ieħor minn dawn li jitkellmu YouTube. Hawnhekk. Għax imexxuhom, għax hemm tim tajjeb, hemm tim sod. Imma l-bieraħ bir-rispett kollu. U tellifhom Inzaghi. Jew inkella joqogħdu jgħidu tal-Inter Lukaku għax issa sabu l-dal ġdida u min fallihom. Issa imbagħad il-partita ġiet di lotterija. Jien it-tim tiegħi ġodaru tilef fajni ta' Champions League bil-penalties. U tgħodux tgħidu li għax lotterija u fortuna ta' le. Waqt il-penalties hemm ċerta kapaċità. U mhux mill-gowlers għax il-gowler moħħu jgħid intefa' fuq xelluk, intefa' fuq xelluk, il-ballun ġi kif jiġi. Jien għalija l-penalties jiddeterminaw il-vera minnu plejer jew le. U għalfejn semmejt tal-penalties, għax il-penalties għalkemm il-gowler fundamentali meta jelqa' imma l-ikbar responsabilità hija tal-penalty taker. Pereżempju intotti għalhekk nitkessaħ bih, għalhekk nifnħobbu ħaġa dejjem ħabb il-flok. U apparti minn hekk, jekk hemm ġest li jagħmel dal-plejer kien min jiftakar għandu ċertu żmien daqsi Italja-Olanda, l-Italja u ġol Olanda ġo ground ippakjat, kulħadd kontri hu jsaffat u għamel il-kukjajjo. U hemm tarawhom il-plejers il-kbar, tgħidli allura Baġġox tiref penalti, mhux plejer kbir le. Imma hemmhekk tagħmel id-differenza. Biss għalkemm nista' arrabjat minix għax tiddu dam tek il-lejla għadhom kif għaddew, jien kwet minn dawk li kont ngħid 50-50. Wara l-logħba li għaddiet xorta kont ngħid 75-25 għax il-Brighton u l-mentalità Ingliża ma termihom qatt. Biss ħansellilkom jekk Alla jrid narakom għal programm li jmiss wara li ħajkonna il-logħba ta' nhar it-tlieta, ġifieri narakom it-tlieta ħajkollna il-logħba tal-kampjonat, warajja ħajdħol Julian Grixti lil-lejla se taqgħod id-dar u qatt jarhom għax ishom tal-PlayStation. Issa jien għalija pereżempju l-lejla ħaġa ma qbilx għax rajt biċċa tal-Liverpool ukoll tgħidu ntlaħaqhom kollox iva. Klopp ma nafx għalfejn, ħafna plejers ma serraħhomx għandhom battalja bħal dik nhar il-ħadd mal-United. Insomma jien ħallikom nara fadal xi kumment. Jekk fadal mhux problema tiegħi, problema tagħkom. U ħammu l-lemta. Ciao a tutti u buonanotte. Speċjalment tal-Brighton. Waħda fix-Chips, please.
Forza Roma, hemm De Rossi x'inhu jagħmel. Hemm għax hemm il-qalb De Rossi, mhux bħal Mourinho kien hemm mal-flus. Ġuda interist, dabbar lem. Tgħidilha x'tani tazza hej. Ħammur ara. Għax ħanibqa' ngħid illejla. Buonanotte. Il-fantazija u l-ispettaklu jiltaqgħu għand Game Breaker permezz tal-aħħar żewġ logħbiet li ħarġu fuq il-pjattaformi prinċipali tal-PlayStation u Xbox, Final Fantasy Rebirth u WWE. Dawn il-logħbiet issa jinsabu disponibbli fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa bil-Kirkara fejn bħas-soltu intom tistgħu tilqgħu bl-aqwa servizz li l-istaff tagħna lest joffri. Konferma oħra tal-versatilità u ta' kwalità dejjem aħjar li żżomm il-Game Breaker bħala l-aqwa logħob tal-PlayStation ġewwa Malta. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Il-lejla tajba bibtijaj, illum ħanżom kollox fil-qasor nipprova. Liverpool 6, Sparta Praha 1. Kienet l-ewwel mistennija li konna nirpu. Kon sorpriż daqsxejn li Klopp lab ħafna players x'ismu kruċjali, pereżempju Endo, Robertson, Kelleher, illi normalment tgħidu li Kelleher jilgħab fl-Ewropa League hekk. Għandkom raġun, imma tafu kemm aħna żventurati u misħutin bl-injuries u qed kienet tkun l-iktar ħaġa Liverpool li spiċċa weġġalna Kelleher ukoll. Biżżejjed għandna li Alisson imweġġa, imma luckily fl-aħħar kien hemm logħba fejn ma kellix injuries u speċi komplejna mal-vantaġġ li kellna fl-ewwel leg. L-aggregate spiċċa 11-2, kienet għaxej one-sided, tista' tgħid. Però la volja kien hemm ċertu players illi ma xtaqthomx jibdew għax għandna logħba importanti nhar il-ħadd. Players bħal Szoboszlai u Salah, kont naqbel nibdihom għax daw kienu għadhom kemm ġejjin mill-injuries tagħhom u tilfu daqsxejn logħob mhux ħażin u nemmen illi tagħtihom il-minuti qabel logħba importanti ħaġa tajba li tagħmel għax speċi żidilhom il-match fitness u hekk. Kif ukoll għamlu l-kontribut tagħhom, Szoboszlai għamel goal u assist, Salah għamel kontribut goal u 3 assists, u l-bqija tal-goals kienu skurjati minn doppietta ta' Gakpo, kif ukoll Nunes u Zazu Bobby Clark li skurja l-ewwel goal tal-karriera professjonali tiegħu. Sepwiet fuq il-goal ta' Bobby Clark
min jaf Gomez x'inhu jgħid f'qalbu bħalissa. Għax dak daw iż-żgħażagħ kollha skorjaw qablu. Ftit ġimgħat ilu ma' Southampton ra lil Lewis Comas u lil Jayden Dance jiskorjaw qablu. Ftit ġimgħat xi xahar qabel ra lil Kwanzaa u lil Conor Bradley jiskorjaw u dal-imbierek lab 250 logħba magħna u skorja gowl. U ma speċi min jaf x'qed jgħid, ma speċi daw il-players żgħar kollha jiskorjaw qabli. Imma insomma, il-moment tiegħu jasal. Ir-riskja daqsxejn Klopp kif qed li lab daw il-players kollha. Imma ringrazzja l-Alla li ma speċi ma waġġalniex player għax dik joqgħos nżidu players fil-injury list. Imma kienet reppa konvinċenti ħafna. Mal-ewwel 15 minuta konna huma minn fuq. It was a matter of kemm ħan iskurjaw. Għax f'dak l-istat anke 10-11 konna nskurjaw ma' 6 biżżejjed. Ngħaddu għal fażi ta' kwarti finali. Nittamaw li ma' min niġu ngħaddu ovvjament jiena nemmen li nistgħu mmorru all the way fit-tazza għax jiena nemmen li apparti Leverkusen aħna li hemm l-aħjar hemm ir-Roma wkoll ma sax tar miegħhom, imma tikkunsidra kollox illi dan huwa l-aħħar staġun ta' Klopp, nemmen li l-players qed jagħtu iktar mill-100% tagħhom ħalli il-coach jitlaq bl-aqwa nota possibbli. Apparti żgħażagħ li bdew rajna wkoll jitlu McConnell u rajna d-debut ta' Zazo Musialowski illi dan fl-akkademja kienu jgħidulu the Polish Messi. Għala volja kompliment kbir tgħid għandek player talent u potenzjal qawwi. Għalija naraħħa tagħti nickname Polish Messi titfafna pressure li huwa unnecessary fl-aħħar mill-aħħar ma speċi Żagħżugħ inti tħallih jagħmel ix-xogħol tiegħu mingħajr ma tqabblu ma' ħadd għax tqabbel ma' players illi ħallew impatt kbir fl-isport. Ħadfalhom ħafna pressure. Infatti illum l-ewwel darba rajni jilgħab ma speċi kien ilu fl-akkademja tagħna ftit snin, sfortunatament sofra l-injuries tiegħu u jekk hu se żbaljat is-sajf li għadda konna kien vera viċin biex jitlaq permanenti jmur ma' xi tim mill-Awstrija. Meta rajtu daħal rajtu der jisu konfidenti, ovvjament ma kellux xi ċans fil-qudiem il-lasta, imma tara jilgħab fl-opinjoni tiegħi rajtu player tajdi ħafna żin jidher kalm, jidher konfidenti u tara żgħażagħ illi labu l-ewwel logħba tagħhom fil-karriera jkunu daqshekk konfidenti ħaġa tajba. Gakpo wara dal-aħħar videos li kont involut fihom ikkritikajtu daqsxejn biex nagħmilha ċara jiena nikkritika x'player inkun iridu jmur tajjeb mhux għax inkun nikkritika imma ma speċi dal-aħħar ftit logħbiet vera jisu ċans li ikollu mhux ma kienx qed jagħmel biżżejjed fl-opinjoni tiegħi u għall-Premier League istja jiena nemmen li Gakpo ċertu logħob naraħ daqsxejn slow. Ovvjament il-fatt li pa speċi jilgħab ħafna pożizzjonijiet differenti qatt ma kellu run of games jilgħab f'pożizzjoni waħda dik ma tgħinx laqqas. Però lejla iċ-ċans ingħata ċans ieħor u ħadu tajjeb skorja żewġ goals. Kien żventurat ma għamilx hat-trick għax kellu żewġ blaqlen mill-qwajn tajjeb mill-goaler kif ukoll kellu gowl mħassar offside illi għamel ġirja ftit kmieni wisq. Gowl ieħor għal flop Darwin Núñez, il-flop jgħidulu kemm faċli jeżin tikkritika plejer tgħidlu flop. Ikun għadu kemm jiġi ġolik ġdid u ma tteħħ ċans. Ja Núñez qabel ma bidilna sena kont ngħid li speċi għal-flus ħallasna liħ ċertu ċans li tagħmel ħafna ħjar, però b'determinazzjoni hemm qiegħda. U dejjem kont ngħid dan signing long term irdu nieħdu paċenzja bih u l-paċenzja paying off. Anke eżempju ħaġa li għoġbitni
konna 4 minn fuq. Għandna l-ewwel 20 minuta hekk ħa. Waħed minnhom l-Sparta kellhom ċans tellaw ballun. Tara Nunes jiġri minn naħa waħda l-oħra biex iwaqqaf l-attakkant tagħhom. U mindu da attakkant turi determinazzjoni li għandu plejer illi huwa disprat biex jirnexxi mal-Liverpool u jiena nemmen illi ħajrnexxi għaddej minn forma tajba ħafna u l-pjaċir naraħ jiskurja jagħmel kontribut tiegħu. Insomma, kif qedtilkom fil-bidu, nħalli kollox fil-qosor, ovvjament ma tantx hemm ħafna xi tgħid fuq l-ewwel lum apparti li l-Liverpool ħadu ċansis kienu clinical u imxejna l-fażi li jmiss. Ringrazzja l-sponsors tagħna, il-Catalan Game Breaker, Spaces u The Barber Room. Il-video ħajkun fil-YouTube channel tagħna dal-waqt u il-programm li jmiss ħajkun għala fis-6 fejn għandna lil-Lorjana ħatejdilna se jkun hawn fiċ-channel tagħna fil-jiem li ġejjin. Nawgurakom il-lejl tajjeb. Ingrazzjakom. Thank you.